One News tkellem mad-deputat Prim-Ministru Louis Grech wara taħdidiet li kellu flimkien mal-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maros Sefcovic. Saqsina l-aktar temi li spikkaw tul id-dialogu bejnietom fost oħrajn semma l-pożizzjoni ta' Malta dwar l-aqda monetarja Ewropea. Importanti għax kemm aħna rridu li kien hemm aqda monetarja Ewropea minniha ċara li l-kwistjoni ta' taxxi għandhom tkun kompetenza tal-Membri Stati għax għalina din hija industrija importanti. U ma nixtiqux it-trattati jgħid li dija hija kompetenza tagħna tal-Membri Stati individwali ma aħna nixtiequ għalli tiqbek. L-immigrazzjoni regolari tpoġġiet fuq quddiem fl-aġenda fid-diskussjonijiet bejn id-Deputat Mexxej Malti u l-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea. Issemmiet ukoll l-importanza ta' komunikazzjoni aktar effettiva. L-Viċi President qed jiena s-sapport meta nkun f'kumitat hemmhekk u jikkonsidra bħala priorità li għalina priorità. Priorità oħra għalina kienet il-fatt li aħna dnilu li jrid ukoll hemm iktar sistemi ta' dialogu bejn il-Kummissjoni u l-Membri Stati, għadna li hemmhekk hemm lakuna, hemm shortcoming li aħna rridu nindirizzaw. U fil-fatt aħna konna minna xi proposti u li għandu anki jekk ikun hemm rapporti fuq pajjiż għandhom ikun hemm qabel ma joħroġ ir-rapport uffiċjali għandu jkun hemm il-feedback ta' dak l-istess Membru Stat. Suġġett ieħor li jingħata importanza kien l-ekonomija. U però aħna ma dak il-grupp li qed ngħidu li meta għandhom ikun hemm riformi fil-Membri Stati, speċjalment dak li għandhom diffikultà ekonomika għaddejja minn pajjiżhom, għandu jkun hemm iktar flessibilità biex il-Membri Stati stess għax huma jafu x'inhu huma l-problemi ta' pajjiżhom u jafu kif għandhom jiġu indirizzati. Forsi ftit iktar milli qed jingħataw illum. Kemm id-Deputat Prim-Ministru Louis Grech kif ukoll il-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea Maros Sefcovic iddeskrivew ir-relazzjoni bejn Malta u l-Kummissjoni bħala waħda eċċellenti.